Veran Rat, segretarju parlamentari Rebecca Buttigieg. Fuq program fuq Stazzjon Nazzjonali qalet dak id-dritt ma jeżistix. Iwa kun informat qabel ma titfa' xi ħaġa ġast kontra tan-naħa l-oħra. Jien ma ġejtx hawnhekk u saf sissa qatt ma sparajt waħda vvintajta. Jekk ma nafx ngħidlek John, skużani ma nafx mhux ħan nirrispondik, niċċekkja u nibatlek lura fuq xi ħaġa. Imma dan jiena ħadd naqaxol fuq, qed ngħidlek għax għadna min jaf kemm il-lejla milt nipprepara nduru nagħmel. Julian tal-artiklu fuq dak Malta Today minn kitbu l-artiklu ġu. Kitbutu Marianna Kalleja, minn hawnhekk il-Marianna ringrazzjaw ta' xogħol tagħha. U kitbet Rebecca Buttigieg rubbish PN proposal to make environment a human right. Wrongly claims this was done in 2018. Issa, mela. Għamlu l-għana għat effect. Li nista' nispjega b'mod legali x'ġara fi 2018? Mela. Issa ħana ftit legali. Mela, botta politika. I can take it. Botta politika. Nipretendi li Rebecca toħroġ tajt li kienet żbaljata. Sissa da m'għamlitix. Botta politika. Mhux botta politika xejn, anzi. Dak li hu tajjeb, dak li għandu jkun. One. Min-naħa l-oħra però, fi 2018, u ħan nispjega. Inti l-Kostituzzjoni tagħna għandek numru ta' sections. Fil-Kostituzzjoni tagħna, section waħda biss għandek li hija enforzabbli. Sewa. Li hija is-section tal-Human Rights. Sewa. Fi-2018 li ġara, daħlet provision, mhux fiċ-chapter, mhux fis-section tal-Human Rights, f'section oħra. Dwar il-gvern għandu jagħti priorità u jipproteġi l-ambjent. Li naqblu. Però li jien ċittadin, x'differenza għamlet li b'dak tajjeb f'2018 daħlet dik mela le? Tajjeb, però ma tistax tiġi infurzata. Għax mhijiex human right. Preċiż. Mela aħna qed ngħidu issa. Proset naqblu, there are two options, il-fatt ħafna mill-NGOs jgħidulek isma' għalfej ma nagħmlux il-Kostituzzjoni kollha enforzabbli. Hemmhekk we will be challenging kazistika u ġurisprudenza sieħa tal-qrati tagħna ta' snin. Minflok imorru f'dik id-direzzjoni li inqajmu dibattitu kostituzzjonali ta' x'inhu enforzabbli u le, kull ma rridu nagħmlu naqbdu dak il-prinċipju tal-ambjent. U ndaħluh fis-section enforzabbli. Mela tlaqna.